Ħadd ma weġġa wara li nirien ħakmu l-impjant tal-Wejser fil-Marsa nirien li żviluppaw għal ħabta tas-7:30 ta' filgħodu. Membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għattaw satejn sħaħ jissiltu bl-inġenji tagħhom biex jikkontrollaw in-nar fi sqaq il-fdal tal-ħadid. Fid-dawl tal-periklu li kien hemm fil-post, l-operazzjoni biex jiġi kontrollat in-nar involvit diversi sezzjonijiet mis-servizzi tal-emerġenza kemm mill-art u kif ukoll mill-baħar, din apparti li ġew evakwati residenti minn djar qrib l-inħawi. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili avża li residenti ta' Raħal Ġdid, il-Fgura, Ħaltarxien u Santa Luċija biex iżommu twieqi ta' djar tagħhom magħluqa minħabba itħaħen tossiċi. Il-membri tas-CBD enu wkoll il-ħaddiema tal-Wejserf ineħħu l-vetturi tagħhom minn qrib in-nirien. Min informazzjoni li kiseb Net News jidher li n-nar beda minn post f'dan l-impjant fej jiġu proċessati l-fdalijiet tal-annimali, informazzjoni li kienet ikkonfermata wkoll mill-uffiċjali tal-Wejserf. Kien hemm nar fil-bitħa tal-autoclave li huwa impjant li proċessa fdalijiet tal-annimali. In-nar ma resaqx la lejn l-inċineratur u laqqas lejn l-istruttura tal-autoclave. Ġifieri n-nar ġie kontenut fil-bitħa. Ma weġġa ħadd, l-impjanti huma 100% intatti. In-nar tant kien qawwili għal ħin twil deret daħna kbira tila mill-wenqa tal-Marsa li seta' tidher minn diversi inħawi tal-pajjiż. Intant fi stqarrija l-kumpanija Wejserf ikkonfermat li għal xi ħin l-inċineratur kellu jintefa' bħala prekawzjoni. Dwar il-każ għaddejja wkoll inkjesta. Dan l-inċident fakkar il-bosta f'dak li kien seħħ 3 snin ilu meta kien hemm impjant ieħor tal-Wejserf li kien inħakem in-nirien, l-impjant ta' Sant'Antnin li kien spiċċa meqrut kompletament.